Matul ix-xahar dedikat għall-għarfien dwar il-melanoma u biż-żieda attwali fit-temperatura u l-possibilità ta' heatwave, l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol mill-ġdid qed tisħaq dwar il-bżonn li jittieħdu l-miżuri kollha meħtieġa sabiex jiġu evitati problemi ta' saħħa li jirriżultaw minn espożizzjoni żejda għal raġġi tax-xemx u għal sħana żejda. Persuni li jaħdmu barra jafu xi tfisser ix-xemx u l-isfidi li jġib miegħu ix-xogħol fil-klima sħuna ta' pajjiżna. Dan hekk kif ix-xogħol fuq barra għandu bosta riski, inkluż l-espożizzjoni għal-radjazzjoni UV li hija waħda perikoluża. L-OHSA qalet li l-mard relatat ma' sħana jista' jiġi evitat u talbet impenn minn min iħaddem li jipprovdi l-aktar kontrolli effettivi skont kif identifikati fl-evalwazzjoni tar-riskju. L-aħjar strateġiji biex taħdem fuq barra mingħajr periklu huma li tiġi evitata l-espożizzjoni għax-xemx u li tirregola kif il-ħaddiema jaħdmu fis-sħana. Għal dan il-għan ta' kull sena l-OHSA toħroġ id-dokument xogħol fis-sħana u x-xemx bħala gwida għad duty holders fl-identifikazzjoni tar-riski assoċjati ma' dan it-tip ta' xogħol, il-miżuri li għandhom jittieħdu kif ukoll l-informazzjoni utli għal ħaddiema. Dan id-dokument ta' gwida huwa disponibbli kemm bl-Ingliż kif ukoll bil-Malti u jista' jitniżżel mingħajr ħlas mill-paġna ta' Facebook tal-OHSA.